Waqt li nsellem is-semmija kollha ta' Radio Marija, illum aħna sejrin nitkellmu fuq is-suġġett tal-pornografija. Huwa suġġett li naħseb li jista' jolqot il-diversi u tajjeb nitkellmu daqsxejn ftit fuq u anke kemm mill-lat uman kif ukoll mill-lat spiritwali tansara li aħna. L-ewwel ħaġa il-pornografija mhix xi ħaġa ħnitek ta' żminijietna li qegħdin ngħixu fiha aħna llum il-ġurnata, però sfortunatament bil-mezzi teknoloġiċi moderni li għandha s-soċjetà tagħna llum u b'mod partikolari nixtieq nagħmel referenza qawwija għall-użu tal-internet, il-pornografija fi żminijietna qed tiġi bbombardjata immens fuq dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni u ssib numru mhux ħażin ta' nies li anke jagħmlu użu mill-internet ta' skopijiet pornografiċi flimkien ma' rivisti, magazzins, ma' letteratura, ma' kodba, ma' films u affarijiet oħrajn li jkunu ta' pornografija. U dana eżisti ma naħsbux li hemm xi faxxa partikolari ta' nies li jaraw il-pornografija u oħrajn le. Fil-pornografija tista' taħkem kull faxxa tas-soċjetà, tista' tkun politiku, tista' tkun nisrani, tista' tkun ateu, tista' tkun tabib, tista' tkun avukat, tista' tkun qassis, tista' tkun xi ħadd li qed jistudja l-mediċina, jiġifieri tista' tkun ġuvni, tista' tkun miżżewweġ, tista' tkun fl-adolescenza, tista' tkun qed tinnamra, tista' tkun ilek miżżewweġ. Jiġifieri hija xi ħaġa li tista' wieħed jaqa' fiha minn kull strejta tal-ħajja u f'kull moment tal-ħajja tagħna. Ġifieri maħniex qegħdin nitkellmu minn xi ħaġa li tapplika għal xi ħadd iktar milli tapplika għal xi ħadd ieħor. Però fir-realtà nintaqgħu ma' persuni li jiġu minn faxxi differenti u għalhekk nara anke ir-rilevanza li nirriflettu fuq suġġett bħal dan u nirriflettu fuqu b'mod matur. Kont qed insemmi l-użu tal-internet fuq din il-ħaġa għaliex l-użu tal-internet ħanidu hekk ħoloq problema aktar milli il-materjal pornografiku li ssib fuq l-internet palma tista' ssibu fuq rivisti, kodba u films oħrajn, però anke din l-idea li għandek chat rooms pereżempju, jiġifieri xi ħadd jidħol jitkellem ma' xi ħadd li mhux bil-forsi kun jaf min huwa, l-idea li għandek il-webcam, jiġifieri għandek kamera waħda mal-kompjuter u inti tista' tara dak li qed jiġi muri fuq kamera n-naħa l-oħra u ħadd ieħor jista' jara dak li inti qed turi fuq il-kamera min-naħa tiegħek. Jiġifieri dawn huma sitwazzjoni ġodda li ma kinux qabel illi wkoll fejn flok qed nużawhom b'mod tajjeb għaliex ħasra b'daw il-mezzi nistgħu nagħmlu ħafna ġid. Ħafna. Però sfortunatament anke l-ħażen qiegħed jinfiltra u xi kultant qed jinfiltra brata ħafna aktar maġla. L-internet fi anfisha mhijiex la tajba u laqas ħażina, hija bħal sikkina li għandha użu skont kif tuża int. Sikkina tista' tuża biex toqtol, tista' tuża biex tiekol. U l-internet l-istess ħaġa, però l-ħażen fejn jidħol pornografija fuq l-internet qiegħed jiġri u qed naħseb qiegħed jiġri bil-kbir, jiġifieri mhix xi ħaġa li ssib persuni pereżempju li jużolaw kompletament lilhom infushom il-bqija tal-familja mir-relazzjoni tagħhom u jqattaw ħin twil anke biex jaraw materjal pornografiku fuq l-internet li daħalhom anke f'komunikazzjoni, f'relazzjoni, f'immaġinazzjoni, f'fantażiji sesswali ma' persuni oħrajn in-naħa l-oħra ma' min qegħdin jiċċettjaw jew ma' min qegħdin jaraw fuq il-kameras. U jista' jasal mument eżistijej fejn ċerti persuni isiru addict għal pornografija. Jiġifieri mhux xi ħadd li ra xi darba xi ħaġa pornografika li xorta tibqa' ħażina, imma hemm ċerti persuni li jispiċċaw ma jistgħux jgħaddu mingħajr il-pornografija. Dik ngħidula addiction. U daw it-tip ta' addictions fil-ħajja jistgħu jkunu pereżempju bħal min huwa addict ta' droga, bħal min huwa addict tal-alkohol, bħal min huwa addict tal-gambling, dan il-lob di xi darba nixtieq anke nitkellmu fuqha tant familji qegħdin ibatu minħabba ħafna lob ta' flus li qed isir. Imma ġifieri hawn min tant jidħol fl-jrid jara l-pornografija illi kollu jkun fiha illi donnu ma jistax jgħaddi mingħajrha u din problema serja. U nixtieq hekk naqsam ftit magħkom għalissa 6 punti li jistgħu juru jkunu ta' indikazzjoni biex qed ngħid li kull min għandu dal-punti ġifieri huwa addict tal-pornografija, ma jistgħu jkunu ta' indikazzjoni li persuna tkun qiegħda f'addiction u allura hija titixel biex ngħidu hekk l-alarm il-bozza l-ħamra. Jiġifieri meta persuna ma tistax tieqaf tħossha inkapaċi li tieqaf quddiem li tara il-pornografija. Illi minkejja li tagħmel sforz fuq sforz u kontra sforz sabiex tieqaf milli tara materjal pornografiku, xorta waħda donna ma tistax tieqaf u tibqa' taqa' sabiex tarah.
Ġifri hemmhekk għandek għaliex jixel għad issija waqt jekk inti f'dik ċirkustanza tittixel il-qampina ħamra xi ħaġa sejra ħażina. Sinjal ieħor li jrid jixel il-qampina jixel il-bozza l-ħamra fil-ħajja tagħna jekk nkunu f'dan il-vizzju tal-pornografija hija li meta xi ħadd jiġbiddek l-attenzjoni biex twaffqu l-rabja aggressiva, assaġerata, irritabilità li toħroġ minnek. Ġifieri turik kemm fil-verità l-pornografija tkun ħakmet il-qalbek, tkun ħakmet il-moħħok u ssir lifestyle u attitudni tiegħek. Ġifieri mhux xi ħaġa ħażina li għamil darba u xi ħadd jikkoreġik kont taf tieħu l-korrezzjoni, imma tant issir fik parti minnek bħalma jiġri pereżempju persuna li kollha l-addizzjoni ta' droga illi r-reazzjoni tiegħek tkun għati ta' rabja enormi. Allura mingħajr ma taf tkun qed tikxef anke lilek innifsek kemm il-pornografija hija vera problema serja, anke jekk inti tipprova tgħid li mhijiex. Tinduna wkoll li l-pornografija ħakmetek sow meta inti tibda taħbi l-materjal pornografiku u tibża li ħadd inqabad. Għaliex tant issir lifestyle, tant issir rutina illi tkun għal xi ħud tista' tkun da bil-life. Jiġifieri tkun qed tgħix f'adulterju tal-qalb, pereżempju ma' martek. Daqslek ukoll għandek ma' mar oħra, għandek persuna oħra. Allura taħbi hija meta tħoss fik bid-dinamika tal-ħabi assaġerat kontinu fuq din l-ixxu tal-pornografija, allura hija sinjali li jisma' l-pornografija daħlet ħafna fl-eruq tal-ħajja tiegħek. Sinjal ieħor li juri li persuna hija addict tal-pornografija hija meta minkejja tara konsegwenzi ovvji li l-pornografija qed idaħlek fihom, inti xorta waħda tibqa' tara l-pornografija. Pereżempju, jekk inti tagħmel ħinijiet twal tara l-pornografija bil-lej, fl-għodu ma tqumx għax-xogħol u qed tirriskja titlef il-ġob u xorta waħda tibqa' tagħmel din il-ħaġa. Turik kemm dina verament hija problema serja anke jekk ma tix tagħmel. Pereżempju, jekk inti qed tonfoq ħafna flus fuq il-pornografija, b'konsegwenza li m'għandekx flus biżżejjed tal affarijiet oħrajn u xorta waħda tibqa' tonfoq il-flus fil-pornografija minkejja li taf u tara is-sitwazzjoni diffiċli illi din qed twaslek fihom. Ħaġa oħra li tista' tindikalek li l-pornografija hija serja, qed nagħmel dawn il-punti li xi wħud il-pornografija joħdu għalajt u lejs m'hemm xi ħażin u hija mhux kulħadd tikfader u dinha mhux ta' darba. Għod attent, għax anke ta' darba qed nitkellem il quddiem fuq l-sara tagħha, però qed nurikom kemm l-uħud tista' tkun vera serja u ma jammettuhiex li hija serja. Sinjal ieħor hija meta l-użu tal-pornografija joħloqlok problemi serji fi żwieġ u minkejja li joħloqlok problemi serji fi żwieġ, inti tibqa' tara l-pornografija, pereżempju, joħloq distanza emozjonali bejnek u bejn martek, bejnek u bejn żewġek. Sal-punt li l-parti l-oħra tiegħek, ġifieri martek jew żewġek, iħossuhom li inti you're neglecting them. Inti qed titlaqhom, inti qed tabbandunhom, inti qed tibdilhom ma stampa, ma materjal, ma xena, ma webcam, ma chatroom fuq l-internet.